Il-parroċċa tal-Immakolata Kunċizzjoni fil-Ħamrun se tkun qed tiċċelebra l-ġublew tad-Depp il-50 sena minn mindu saret parroċċa 1968-2018. L-istorja ta' din il-parroċċa bdiet tiżvolġi f'Mejju tal-1920 meta ċertu Pawlu Burlo ġitu l-idea li jistieden l-tfal tal-inħawi tal-Ħamrun sabiex jinġabru fil-kappella ta' daru biex jgħidu ir-Rożarju. Il-partiċipazzjoni kienet ħafna u fil-jiem ta' wara bosta mit-tfal ħadu magħhom lill-ġenituri u l-ħbib tagħhom. Permezz ta' Rożarju bdiet tikber id-devozzjoni lejn il-Madonna. Din id-devozzjoni baqgħet tikber għal xieren ta' snin grazzi wkoll għal ħidma kontinwa ta' Dun Edgar Vella. Fl-1958 nhar 23 ta' Marzu tpoġġiet l-ewwel ġebla tal-Knisja tal-lum. Fl-1963 il-bini tal-Knisja kien lest. Fl-ewwel ta' Lulju 1966 hija saret viċi parroċċa. Sena u nofs wara hija saret parroċċa fl-ewwel ta' Jannar 1968. Il-binja tal-parroċċa komplet tiżviluppa flimkien mal-komunità ta' madwara. Rat personaġġi li ħadmu f'silenzju għal ġid tan-nies u oħrajn li x-xogħol tagħhom ħareġ fil-beraħ. Fit-28 ta' Lulju 1974 laqet lil Madre Teresa ta' Kalkuta. Komplet il-ħidma għal vara titolari ġdida biex f'Lulju tal-1986 ħarġet għall-ewwel darba il-vara artistika tal-lum tal-Immakulata. Ħidma fuq niepen ġodda, fuq antiporta ġdida, fija sagra mill-isbaħ u fuq bosta oġġetti oħra li komplew jolu l-valur tal-Knisja tal-Immakolata fil-Ħamrun mibnija fuq stil modern iżda mhux nieqsa mill-arti klassika sal-aħħar. Iżda il-ħidma ma kienitx biss fuq affarijiet bħal dawn. Tul il-50 sena parroċċa u anke qabel, il-parroċċa tal-Immakolata Kunċizzjoni fil-Ħamrun kienet fil-qalba tal-Ħamrun u tal-lokalitajiet fil-viċin biex tgħin fil-formazzjoni tal-karattru ta' bosta. Id-devozzjoni lejn l-Immakolata fl-inħawi għadha tinħass u għadha b'saħħitha. L-għanawlieni ta' kull kappillan, kull qassis, kull lajk li jen f'din il-parroċċa kienu għadu li fit-toroq fi kwalunkwe żmien mhux biss ikun hemm briju iżda ikun hemm spiritu ta' ġabra u devozzjoni lejn il-patruna tal-parroċċa u tal-Ħamrun lejn l-Immakulata Kunċizzjoni.